Darkena Saħtek huwa ċentru fejn tingħata kura holistika minn tim multidisciplinarju lil pazjenti li jkunu qegħdin isofru minn eating disorders u obeżità. Xi ħaġa interessanti li se toħroġ minn dan il-proġett huma l-attivitajiet li se jsiru biex tiġi imwassla informazzjoni tat-terapija li qiegħda ssir. Waħda mill-attivitajiet hija seminar li se jsir flimkien mal-professjonisti li jaħdmu ġo dan iċ-ċentru u professjonisti oħra minn pajjiżi li jaħdmu f'ċentri simili barra minn Malta. Id-dramaterapija hija forma ta' terapija psikoloġika li tgħin lill-pazjent permezz tal-kreattività u attivitajiet ta' drama bħal stejjer, moviment. Dawn jgħinu il-pazjenti biex jikbru iktar fil-konfidenza tagħhom, biex jesprimu l-emozzjonijiet tagħhom, jikbru fl-għarfien tagħhom infushom u anke jiżviluppaw spontanjetà.